Il-lokalità tax-Xara Għawdex ingħatat it-titlu ta' Destinazzjoni Ewropea t'Eċċellenza. Titlu prestiġjuż maħruġ kull sena mill-Kummissjoni Ewropea lil dawk li brietu l-irħula inqas magħrufa li joħorġu b'inizjattivi ta' turiżmu sostenibbli. Din is-sena it-tema kienet il-gastronomija u x-Xara hija proprju s-sitt lokalità li rebħet dan l-unur f'pajjiżna. Din issegwi in-Nadur, Santa Luċija Għawdex, il-Mellieħa, l-Isla u l-Arb. Is-Sindku tax-Xara Joe Cordina spjega li din il-lokalità ilha mill-2010 torganizza l-Festival tat-Tin u l-ikel tradizzjonali Għawċi, li ma' festival jippromuovi l-kultivazzjoni tas-siġra tat-tin u l-prodotti estratti minnha u li permezz tiegħu rebħet l-unur prestiġjuż Ewropew. Ovvjament, da aħna bħala x-Xara se tkun reklamata bħala destinazzjoni ta' eċċellenza mal-Ewropa kollha, bħala destinazzjoni mal-bliet l-oħra illi rebħu wkoll l-awards fil-pajjiżi rispettivi tagħhom bħal dan li għandu x'jaqsam ma' gastronomija. Ovvjament minn dan l-award se tibbenefika x-Xara u mhux biss imma anke Għawdex kollu. Mill-bidu tal-proġett Eden jew aħjar il-European Destination of Excellence pajjiżna diġà rċieva ma' 300,000 euro b'75% ġejjin mill-Unjoni Ewropea. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis fisser kif dawn il-fondi iservu biex jippromovu il-prodott awtentiku Malti bit-timbru tal-Kummissjoni Ewropea. F'kummenti ma' News Zammit Lewis spjega l-valur ta' din l-inizjattiva Ewropea. Huwa proġett importanti fejn il-Kunsilli f'Malta u Għawdex jikkompetu biex iresqu l-prodott awtentiku tagħhom u allura dil-kompetizzjoni ssarraf biex intejbu l-prodott. Prodott awtentiku illi huwa parti mill-viżjoni strateġika tat-turiżmu tagħna, x'inhi viżjoni ta' kwalità fejn aħna l-potenzjal kemm ta' Malta kif ukoll ta' Għawdex immexxuh il quddiem mhux biss għax huwa tajjeb u joħroġ l-identità tagħna, però wkoll għal benefiċċju ekonomiku mis-settur turistiku. Waqt il-konferenza l-Ministru Zammit Lewis ħabbar li pajjiżna s-sena d-dieħla se jerġa' jieħu sehem fil-proġett Eden. Bit-tema tkun Experiencing Emerging European Destinations Eden 2015 and Beyond.